Hija deċiżjoni li ili intellon nizzarandix noħodu jole. Fl-aħħar deċidejt, propju l-bieraħ, bat littra ta' riżenja tiegħi lil Sur Anton Attar li huwa l-kap eżekuttiv tal-PBS. Norman Hamilton kien ilu sentej f'din il-kariga li ma kariga imlija bil-kundizzjoni li ma jitħallas. Xi ħaġa li skont Norman Hamilton dak li qabel kien imexxi x-xandir tal-Partit Nazzjonalista illum il-kap eżekuttiv tal-PBS, Anton Attart, ftit li xejn seta' jifhem. Rajt li ftit li xejn kont qed niġi konsultat fuq ħafna affarijiet. Fost dawn Norman Hamilton jgħid li huwa qatt ma ġie konsultat fl-għażla tal-membri tal-ġurija u sqanqas kienet jiġi notifikat bil-provi tal-kantanti. Pereżempju nista' ngħid li fil-kariga tiegħi din id-darba jekk int għajna parti ġanet tal-festival, jekk int għajna 3 darbiet il-kap u jien int għajna wisq. Raġuni oħra hija deċiżjoni unilaterali li l-kantanta li kienet parti mit-tim ta' Kert Kallejja tneħħiet u nbidlet b'kantanta li ma kellax taqsam xejn mat-tim rebbieħ. Kwistjoni oħra għal ix-xandar veteran huwa n-nuqqas ta' rispett illi wera Anton Attart fil-konfront tiegħu. Ma kien hemm raġunijiet fejn in-nuqqas ta' rispett lejja u lejn l-istazzjon li jien irrappreżenta minkejja li qiegħed fuq stazzjon ieħor fis-sem tiegħi bħala konsulent. Il-fatt li ħarġa torni bitra legali li ma jistax ixxanda programm Eurovision Box fuq dal-istazzjon. L-ebda litra legali kienet tgħid li l-ebda kanzunetta, l-ebda filmat, la lokali, laqqas internazzjonali, mill-modi, mill-preżent u mill-futur ma tista' tidher fuq One TV. Hamilton qal li dan sar b'disrispett ukoll lejn il-kantant innifsu għaliex tabnitlu l-pubbliċità li s-soltu kien jieħdu l-kontingent rebbieħ tal-Eurovision Song Contest Maltija. Jien pereżempju kont nistenna li l-kap eżekuttiv juri l-istmerrija tiegħu għal dak li qed jiġri ġewwa Baku. Jagħmel protesta mal-awtoritajiet ta' dan il-pajjiż dwar x'jiġifieri. Tibgħat skwadri fit-triq biex jisparaw u joqtlu l-klib kollha li jkun hemm fit-triq. Għalhekk huwa qal wasal għal din id-deċiżjoni li hija waħda finali u irrevokabbli. Qed nagħmlu sagrifiċċju kbir. Għax tidher tidher dispjaċut. Tinstema' dispjaċut. Dispjaċini għax kien hemm nuqqas ta' rispett fil-konfront tiegħi meta jiena kont lest, kont ġajt nagħti u kont lest ninkompli nagħti il-konsulenza tiegħi lill-tim kollu.